Eluf ta' familji l-ħadd filgħodu f'temp mill-isbaħ attendew għall-purċissjoni tradizzjonali tal-Rxoxt. Dan l-avveniment ta' kull sena jaqgħad lill-poplu f'ċelebrazzjoni waħda, dik tal-qamwien mill-mewt ta' Sidna Gesu Kristu. Il-purċissjoni ta' Kristu Rxoxt fil-lokalità ta' Bormla bdiet għall-ħabta tad-9 ta' filgħodu. Il-qofol ta' din il-purċissjoni intlaħaq għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu fejn hemmhekk saret il-girja tradizzjonali tal-vara, ġirja tant mistennija minn dawk preżenti. Ma naqsux ukoll id-berik tal-figolli u l-bajt tal-ajt li t-tfal tant ikunu tistennew bħerqa. Intant waqt iċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Rxoxt fl-Isla, il-vara nklinat fuq ġenb u kważi waqgħet. Dan ġara meta l-purċissjoni kienet waslet fi triq iż-żewġ mini u wieħed mir-reffija waqa', bil-konsegwenza li waqgħu r-reffija l-oħra. Iżda fortunatament il-vara ma missetx l-art hekk kif dawk li kienu qed jarfuha għamlu minn kollox biex l-istatwa ma taqax. Żewġ reffija weġġew ħafif iżda dan l-inċident ma waqafhomx milli jkomplu jiċċelebraw. Apparti fil-lokalità ta' Bormla u l-Isla, il-purċissjonijiet bl-istatwa ta' Kristu Rxoxt saru wkoll fiż-żewġ parroċċi bħal Ormi, il-Birgu, Ħalarawr, il-Gżira, Mosta, Naxxar, Raħal Ġdid, ir-Rabat, Ħażebbuġ u Żejtu. Fawdex fil-Fontana, Kerċem, Nadur, Għala, Viktorja fiż-żewġ parroċċi tal-Katedral ta' San Ġorġ, ix-Xara u Żebbuġ.